Alors, et à toi, elle bait talem cast talem abinia applied sciences tal applied sciences raw nekdejaw dr Alex Rizzo u flimkien miegħu ħajtina daqsxejn ta' spjegazzjoni żgħira ta' installazzjoni ta' grey water illi saret fuq dan il-bejt. El, saraw fuq. Ningrazzjak. Mela, hawnhekk hemm żewġ sistemi f'waħda. Aw li ngħidulhom green roof li hija l-pjanti li ħanurikom dalwaqt. Li huwa mitmuħ fed minn grey water system. Grey water system huwa ilma tal-ħasir tal-idejn, ħasir tal-witch, is-sinkijiet tal-toilets tal-applied sciences, xiġri. Dak l-ilma kollu minn flok jintrema, soltu jintrema fi dranaġġ, jiġi collected miġmum in-naħa t-isfel tal-binja, jasal għaw fuq. Iktar tank mill-ibi, iktar tankijiet, fi fat tankijiet għandna b'kollu xerba, waħd isfel u tlieta fuq. Dak l-ilma jiġi pompjat fl-ewwel tank li għandek fuq il-xellug tiegħek. Li hija ħażna tal-ilma tal-grey water ngħidulu ilma mniġġes imma mhux ilma tad-dranaġġ. It-tieni tank hemm kimika li jintuża biex jitritja dak l-ilma il-maħmux biex ngħidu jien. L-ilma jiġi mħallat fit-tank tal-ilaw u jiġi dak li l-Ingliż ngħidulu sedimentized, il-ħmieġ jaqa' l-isfel. Palmet għandek tazza. Ekku, fil-ħalla l-tqil l-isfel. Bl-Ingliż ngħidulu flocculation, isu jiġi miġmuħ il-ħmieġ in-naħa t-isfel. L-ilma li hu iżjed nadif minn naħa ta' fuq jiġi pompjat fit-tank tal-ħażna ngħidu l-aħna, mela daq isu storage tank biex niftehmu ilma li huwa tajjeb għall-użu għall-pjanti pero mhux tajjeb għall-konsum għax tfadlilha xi bacteria, tfadlilha affett li mhumiex tajbin għall-konsum. Mela dafda tank mbagħad nużaw sistema elettroniku controller biex niftehmu biex kull filgħodu nitimgħu is-sistema tal-green roof, tliet trays tal-green roof biex niftehmu. L-interessanti huwa li dawn il-pjanti jekk tħallihom ġo vażum fi żmien ġimgħa jmutu hawnhekk il-mhux biżejjed ma' tempu ekku m'intox fejn jigru, temp aggressiv immens, ix-xemx toqtol tista' tgħid. Pala pjanti, rajna li ma pjanti eħxu, mil-pjanti endemiċi li tfajna fil-bidu, li ma mietu, li ma pjanti ġodda tfaqsu, tfaċċaw minħabba l-lina f-żerrija li jiġu minn la safar u anka mir-rieħ. Dali għedna, raw għek ħallejtu wahdu. Ilu wahdu. Ma mawx ġardinar. Laqax, ilu wahdu 6 snin, nil-fuq minn 6 snin. Fat jek tinduna fin-nofsa jendek li jisemmek, liktar pjanta li donna ħadet il-kmand tal-green roof, il-kmanda, u sab pjanta sabiħa. Taħt, għandek ovvjament jekk taras ħieħa jekk taħsibha isu xi ħadd qabad biċċa ħamrija poġġija. X'hemm taħta? Fil-fatt taħt hija pjuttost komplessa, mhijiex ħamrija biss. Fil-fatt mill-font kollu li hemm naħseb nofs il-font biss hija ħamrija. Taħt il-ħamrija għandek xibka ta' materjali biex wieħed jifhem li jiġi importanti huwa l-ispazju, spazju kważi vojt. Għaliex? Għax il-pjanti jiġu msaqqija minn pajpijiet. L-ilma jrid jiskula, jekk ma jiġix ikkonsmat mill-pjanti, dak jrid jintrema. Inkella l-pjanta tiġi waterlogged u tmut. Mela trid ikollok mezz biex anke l-ilma li jasal pereżempju hawn, jasal fit-tarf, dak li ma jiġix ikkonsmat mill-pjanta, jasal fit-tarf, joħroġ mit-tray u jasal fid-drains, inkella s-sistema tmut. Faġġili nies jgħidu sma kemm tagħmel żewġ pipijiet minn fuq, drip irrigation u trid magħhom minn fuq. Tista' imma jekk ma jkollokx biżejjed ilma. Imutu, jekk ikollok wisilma, imutu mela l-bilanċ huwa pjuttost ieħbes. Din hija sistema li self-sustaining, setting waħda tħalli għaddejja, ilma tad-dranaġġ, jiġifieri kollox waħdu tista' tgħid. U tista' tapplika li kieku kellna nagħmlu ġodar residenzjali. Hija faċli biex tapplika? Mhijiex diffiċli, f'liema sens, mela ejja ngħidu minn flok tliet trays, ikollok tray waħda, naħseb dar ikollok biżejjed konsum, qed nitkellmu fuq metru kubu kuljum bejn wieħed u ieħor, ikollok biżejjed konsum fuq tray waħda, forsi tidfa' pjanti li huma herbs waqfet li jiġu konsmati, ikollok bżonn sistema ta' tankijiet iżgħar minn dawn għax dawn huma tankijiet kbar. Għandek spiża inqas, jiġifieri forsi għandek ftit mijiet ta' euro biex niftehmu. U mbagħad dejjem trid tiftakar li għandek vantaġġi oħrajn, pereżempju da. Il-pjanti jisommu il-bejt pjuttost iktar cool.
ikessu l-ambjent minn taħt biex niftehem, u jiġbidek għandek l-insulation effect tagħhom, l-isbuħija tagħhom ukoll pala pjanti u pala forsi anke pala konsum tal-pjanti. Jiġbidek hemm vantaġġi żbuħija tal-ħdura biex niftehmu, ħafna vantaġġi fija sistema. Alex, grazzi ħafna, vera ħaggost, jalla nerġa' niġi u nara kull imkien. Thank you very much.